ħaġa speċjali li jkollok sottospeċi illi hija endemika l-Gżejjer Maltin il ma tinsab imkien iktar fid-dinja u tassew huwa importanti nagħmlu enfasi fuq dik. Għandna di sottospeċi li hija Maltija, in-naħla tal-għasel. Issa, minħabba l-fatt li kif konnet ngħidu hemm marbut magħha l-produzzjoni tal-għasel. U hemm il-flus. Ejja ngħidu għadil. Jagħti il-każ illi hemm sottospeċi forsi u razzes differenti li huma daqsxejn kummerċjali. Għax qed iġibuhom minn barra biex daw jipproduċu aktar. Fl-apikultura hemm forsi wkoll misconceptions ukoll naħseb jiena għax studji li jsiru f'dawn fl-ambiti juru illi anke f'termini ta' produzzjoni tal-naħal hija dejjem in-naħla tal-għasel li hija indiġena u endemika r-reġjun illi iktar produttiva għalfejn. Għax dik in-naħla partikolari adattat għall-klima